Iltqajna mas-sur Albert Mizzi fl-uffiċċju tiegħu il-Belt, uffiċċju miżgħud bir-ritratti tal-esperjenzi ta' ħajtu. Jispikkaw ir-rikordi tal-Ermalta f'numru ta' ritratti jidhru u Mintoff. Nistaqsih x'ħaseb mal-irċieva l-aħbar ta' mewtu. Iddispjaċini għaliex kont nafu snin twal, ħdimna flimkien snin twal, kellna d-diverġenzi tagħna, imma dejja bajna nikkoperaw ma' xulxin u dejja bajna ħbieb. Jispjegalna li qabel ma maret serjament kien imur jara l-Mintoff u Mintoff kien jgħidlu dwar il-ktieb li kien qed jikteb u li m'għadux imur jom bħal qabel. Staqsejna kif bdiet din ir-relazzjoni ta' bejniethom. Jien ma kontx nafu l-Perit Mintoff, jiena kont qiegħed għand il-ġnien il-Gudja, kont qiegħed il-ġnien il-Gudja u ġie pulizija għalli hemm is-Sur Kamilleri mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru tikellmek. Tlajt lassa biex inkellmu, għax ma kellix telefon, il-ġnien, u għalli se jkellmek il-Perit Mintoff. Kellimni, għalli għandna bżonn l-għajnuna tiegħek preparat tajn, għatlu Perit jiddependi fiex. Għalli hemm xi kumpaniji kommerċjali li nixtiequ nissettjaw, inx preparat tajn. Għattu mela le, għattu preparat, basta affarijiet kommerċjali. Dan kien il-mod li bih jaħdem Mintoff. Ħafna jispjegaw kif apparti l-kabinett uffiċjali, Mintoff kien idawwar miegħu nies ta' stoffa, nies b'viżjoni u imprendituri, il-kitchen cabinet tiegħu. Nies li għalkemm mhux bil-fors kellhom l-istess twemmin politiku tiegħu, kellhom x'joffru lill-pajjiż. Albert Mizzi jgħid magħna li fi żmien li bdew jaħdmu fuq l-Ermalta lilu kien jgħajjatlu ta' spiss biex jiltaqgħu ma' dawk li jkunu qegħdin jaħdmu fuq il-proġett. Iżda wara kien jistiednu jibqa' u kien jitih l-ispazju kollu biex jitkellem dwar affarijiet differenti. Karattru ta' Mintoff u jgħidlek u x'għandu jsir. U kien jgħidla l-idejiet tiegħu. Jiena kont nisemgħu u mbagħad meta kont wara li nistudja dak li jrid immur lura u nfehmu għaliex hekk irid tinbiddel xi ħaġa u għaliex irid tinbiddilha. Veru kien rasu ibsa kien deċidi xi ħaġa jkun irida, imma kien veru raġonevoli fejn irrealizza li dak li qed ngħidu huwa korrett kien jinbidlu. Mizzi ftakar Bozza żmienu fit-tmexxija tal-Ermalta. Jgħid li s-suċċess tal-kumpanija dak iż-żmien kienet il-metodu fejn kienu jieħdu dak kollu li jistgħu mill-ajruplani bi vjaġġi frekwenti u s-sits mimlija kollha anke jekk uħud minnhom b'nofs prezz. Imma kien hemm inċentiv ieħor, l-inċentiv Mintoff. Il-bord tal-Ermalta kien jaf il-karattru ta' Mintoff. U Mintoff ma konx tmur qudiemu u turi r-riżultat eżiera għax ikun raġuni jidħol fihom, jiddiskutihom u jagħmel. Allora konna noqogħdu żgur li l-affarijiet li nagħmluhom bis-sens u nagħmluhom li jagħtu riżultat. Il-ħsibiet dwar Mintoff Albert Mizzi itemmhom b'din id-dikjerazzjoni. Ħobbu jew bodu ġiet tagħmel il-Malta. U qatt ma fl-istorja jieqa' jeżisti Mintoff għaliex għax għamel ċerti affarijiet rajt li hu għamilhom u ħadd mhux se jbiddilhom. L-Ermalta kreha il-servizzi soċjali, ċerti servizzi soċjali u krehom hemm qegħdin u se jibqgħu.